Sinuri, grazzi tal-li ġejtu sentukom dan l-aġġornament rigward il-kas li seħ il-bieraħ f'Santa Luċija b'konnessjoni mal-persuna mejta f'appartiment f'Santa Luċija. Ħdejja għandi l-żewġ spetturi u inkarigati fl-investigazzjonijiet, is-Sur Kit Arno minnaħa tal-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali u l-Ispettur Hubert Ċini minnaħa tal-Distret. Ħanibda l-ewwel bil-intikom mod kronoloġiku ġara eżattament il-bieraħ. Kienu għal-ħabta tas-satejn ta' wara nofsinhar xejn daħal rapport fl-assa ta' ħalluqa minn persuni illi qalu illi kienu ilhom madwar ġimgħa ma jaraw il-persuna illi tgħix f'appartiment f'Misraħ Dorel f'Santa Luċija. Minħabba suspett illi dan seta' ġralu xi ħaġa u għall-fatt illi mill-appartiment kienet ħirġa riħa mhux tas-soltu għaldaqstant dawn il-persuni talbu l-assistenza tal-pulizija. Min stħarriġ preliminari fuq il-post, l-ewwel stħarriġ irriżulta illi f'dak l-appartament kien jgħix is-sur Victor McKeon ta' 62 sena. Fuq il-post marru il-Pulizija tad-Distret iżda minħabba illi minn barra ma kien jidher ħadd u laqqas kien hemm rispons min-naħa ta' ġewwa għal fatt li ħadd ma fetaħ il-bieb, għaldaqstant il-Pulizija tad-Distret talbu l-assistenza tal-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili sabiex ikun hemm aċċess għal ġewwa. Malli il-Pulizija daħlu fl-appartament fis-sular ta' isfel ġiet innutata kutra illi b'dak illi jidher illi kien demm kif ukoll tiċpis ma' diversi partijiet tal-appartament illi kienet dan tiċpis kien jidher li kienet ta' dmija. Malli baqgħu deħlin il-ġewwa mal-bieb tal-kamra tal-banju ġie innotat li mal-art kien hemm xugaman impoġġija b'tali mod li fl-art mal-bieb li kienet jala l-arja minn taħt il-bieb tal-kamra tal-banju. Malli infetaħ dan il-bieb, il-pulizija ittawlu għal ġewwa u kien innotat ġisem imgeżwer ġo boros suwed u imdawwar bit-tejp u l-ġisem kien mitluq għal tulu fl-art. Minnu fih ingħataw istruzzjonijiet sabiex kulħadd joħroġ barra mill-appartiment sabiex tiġi preservata x-xena. Minħabba l-istat li jinstab fih il-katavru anke biex tiġi preservata kull evidenza, il-katavru ittieħed fil-kamra mortwarja tal-Isptar Mater Dei sabiex hemmhekk jistottaw l-investigazzjonijiet. L-awtopsja saret fil-fatt dal-għodu waqt li nista' nikkonferma illi il-katavru huwa ta' raġel iżda sa issa dan ma setax ikun identifikat minħabba l-istat qawwi ta' dekompożizzjoni li fih instab il-katavru. U għaldaqstant il-vittma għadha ma ġietx identifikata sakemm qiegħed inkellumkom illejla. Għalhekk l-analiżi forensiċi għadhom għaddejjin fejn anka ttieħdu testijiet ta' DNA minn raba tal-persuna li tgħix fl-appartament sabiex isir l-analiżi tagħhom u jkun stabilit jekk il-katavru li nstab il-bieraħ huwiex tal-persuna li fil-fatt kienet tgħix f'dan l-appartament. Malli joħorġu dawn ir-riżultati se nkunu f'pożizzjoni li nikkonfermaw l-identità tal-vittma u anke nikkomunikaw l-identità tal-vittma magħkom il-medja. Mill-awtopsja irriżulta wkoll illi fuq il-katavru instabu daqqiet fuq rasu kompatibbli ma' strument jew għodda li taqta' waqt li possibilment kien hemm ukoll soffokazzjoni. Dwar dawn ukoll l-esperti forensiċi imqabdin mill-qorti għadhom qegħdin janalizzaw dawn ir-riżultati sabiex tkun stabilita eżatta il-kawża tal-mewt. Ma nafx għandkomx xi domandi li stiju saqsu. Kien qal li kien hemm xi persuna ħa tgħix miegħu, tikkonfermaw dan? Mill-sħarriġ li sar min-naħa tal-Pulizija iva kien hemm persuna illi kienet tgħix miegħu u l-Pulizija wkoll qed tagħmel investigazzjonijiet dwar dan. Tkellmet ma' dil-persuna jew għadha le? Il-Pulizija għadha ma tkellmitx miegħu, għadu qed jiġi investigat u malli bħalissa l-investigazzjoni li għaddejn huwa qed ukoll tara u tanalizza l-aħħar passi tal-vittma sabiex ukoll ikun stabilit ikollha iktar stampa ċara tas-seta ġara fis-sigħat ta' qabel ma l-persuna nstabet mejta. X'jiġi minnu dan? L-informazzjoni għandna li kienet tgħix miegħu dil-persuna. Li tgħix miegħu. Dasek. Le, s'issa le. Le, għadu qed jiġi mfittex mill-Pulizija. Huwa persuna ta' nazzjonalità Maltija barranija. Ta' nazzjonalità barranija. U la darba semmejt persuna sem ta' persuna, ma nafx jekk tkellimtux mal-familjari tiegħu, forsi taraw meta l-aħħar li għamlu kuntatt miegħu. Iva, il-Pulizija fil-fatt tkellmu mal-familjari tal-persuna illi tgħix f'dak l-appartament kif edna minħabba l-istat ta' qawwi ta' dak kompożizzjoni
għadu mhuwiex identifikat jekk hija dik il-persuna li nstabet mejtix il-persuna li tgħix fl-appartiment. Imma sabiex kif qedtilkom ikun konfermat l-identità tal-vittma tieħdu testijiet ta' DNA minn qraba tal-persuna li tgħix hemm mbagħad jiġu imqablin mal-testijiet ta' DNA tal-vittma. 3-4 days ilu mejjed kemm? L-aħħar illi mill-investigazzjoni li saru, l-aħħar li raw din il-persuna, qed ngħidu il-persuna li tgħix fl-appartament. Ma nistgħux ngħidu illi hija l-persuna illi hija l-mejta minħabba l-istat ta' dekompożizzjoni, ma kienu xi jiem illi ma jaraw il-persuna li tgħix f'dan l-appartament ta' xi 4 ijiem. Għadhom għaddejn il-testijiet forensiċi minħabba l-istat ta' dekompożizzjoni. Semma li konna daw ir-riżultati se nkun qegħdin nikkomunikaw magħkom anka kif ikonna konferma ta' l-identità se nikkonfermaw magħkom ukoll din il-ħaġa. U din persuna li qed tiġi mfittxija hija suspettat jew suspettat? F'dan l-istadju il-Pulizija mi teskludi xejn, il-Pulizija li qed tagħmel ukoll bħalissa l-investigaturi qegħdin jinvestigaw rifettilkom l-aħħar passi tal-vittma sabiex kun hemm iktar stampa ċara ta' x'ġara qabel mal-persuna inqatlet. Allura l-investigazzjoni għadhom għaddejn sa dan il-moment, għadhom il-Polizija din isiru tfittxijiet. Fil-fatt li ringrazzja l-Sur Arno, anke l-Sur Ċini li sabu ħin li jiġu hawnhekk kellhom joħorġu mill-investigazzjoni u nassigurakom kif innestu din l-qarja stampa se jkomplu jinvestigaw u jkomplu jaslu sabiex l-aggressur jew l-informazzjoni hija li jafu li kienet tgħix persuna miegħu il-Pulizija qiegħda qed tanalizza l-informazzjoni li għandha f'dan l-istadju għaddejn l-investigazzjonijiet u kif edna u jekk ikun hemm xi arresti se nkunu qegħdin nifformawkom biha. Konfermaw li sentej ilu f'din l-istess residenza kien hemm argument li dal-persuna li semmejt inti kienu kol daħal l-isptar sofriġ daqqit ta' sikkina. Hija xi ħaġa li kienet pubblika sena u nofs sentejn ilu li kien hemm każ ta' argument fl-istess appartament madankollu f'dan l-istadju minħabba kif qedtilkom li l-vittma għadha mhijiex identifikata minħabba l-istat li nsab fih għadha ma nistax nikkonfermaw jekk hix l-istess persuna ta' dakinhar u l-vittma tal-bieraħ. Żewġ domandi jekk jogħġbok. L-evidenza turi illi dan il-vittma inqatel fil-post u jekk inqatel fil-post. Hemm xi ġirien li forsi semgħu xi ħaġa jew ma raw xejn u ma semgħu xejn. Dwar il-tieni domanda tal-ġirien nħallu l-investigazzjonijiet għaddejjin dawk il-Pulizija din ovvjament bħala parti minn kull investigazzjoni mhux l-investigazzjoni jitkellmu ma' diversi persuni sabiex ikun stabilit id-dinamika tal-każ. Dwar l-ewwel domanda jekk inqattilx fil-post jew le wkoll dik qed tiġi investigata minħabba l-fatt li l-mod ta' kif instab il-katavru mgeżwer fil-boros u bid-dem bid-dmija fl-appartament mhux qed ikun esklusi dan seta' li dan inqatel fil-post. Imma dan kollu investigazzjonijiet għadhom għaddejjin għadhom attivi sabiex anke dik il-ħaġa tkun stabilita wkoll. U mill-ajruport u mill-port il-persuni ovvjament mhux qed neskludu illi kapaċi mhux ir-residenti huwa l-vittma, il-persuni mfittxija. Kien hemm l-ebda dettalji li forsi ħarġu mill-ajruport jew mill-port le. Investigazzjonijiet huma għaddejjin u dan bħal kull każ li jkun hawn jiġu nitkellma pulizija min-naħa tal-ajruport ta' Sibra mhux qed nilwa dan il-każ biss imma għal kull każ li jkollna dejjem jkunu informati kull taqsima sabiex kulħadd ikun unaware illi jekk ikun hemm xi movimenti suspettati jinformaw l-investigaturi sabiex ikomplu bix-xogħol tagħhom. Ġifieri ma nistgħux nikkonfermaw jekk għadux fil-pajjiż jew Sorry? Il-persona li tiġi mfittxija tolli huwa raġel jew mara? Il-persuna mfittxija huwa raġel. Għat li kellu daqqit fuq rasu, xi affarijiet kompatibbli ġo l-appartament sibtu, ġifieri jinnaf il-weapon jew. Mela, fuq dan li l-unika li dan għadu kmieni biex ikun stabilit anke minħabba l-istat li nstab fih li stajna li ħareġ mill-naħa tal-awtopsja huwa illi fuq rasu kellu daqqiet kompatibbli jew ma' strument jew ma' għodda illi taqta. Issa x'inhu l-apparat il-crime scene kif qed spjegali s-sur Arno, crime scene għadha magħluqa għad hemm il-pulizija dwar isir l-investigazzjonijiet u tfittxijiet. Jekk sibtu xi ħaġa hemmhekk kompatibbli ma' din id-daqqa.
jinnaf martell jew sikkina. Għad jisiru l-analizi kollha għaliex dan huwa residenza privata u bħalma kulħadd ikollu fid-dar tiegħu diversi oġġetti, kull oġġett qed ikun analizzat u investigat sabiex isiru l-analiżi tagħhom sabiex imbagħad tkun ikkonfermata eżattament l-arma li jintuża f'dan id-delitt. Kien magħruf magħkom fiċ-ċirku tal-kriminalità jew? Il-background tiegħu qed tkun investigata wkoll. Issa x'inhi background dak nħallu fidejn l-investigaturi, fis-sens li ma jkun esku xejn kull min u vittma jew kull min ikun arrestat dejjem il-pulizija tinvestiga il-background tiegħu sabiex anke tara l-aħħar passi illi se tagħmel u ma' min seta' kellu kuntatt qabel li fil-fatt dal-persuna se tanqatel. Okay, grazzi ħafna. Thank you.